Il-Ministeru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni u l-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal se jorganizzaw l-ewwel laqgħa pubblika dwar ir-Riforma fil-Qorti Tal-Familja nhar is-Sibt li ġej 20 ta' April fl-10 ta' filgħodu fl-Università l-Antika l-Belt Valletta. Din il-laqgħa se ssir bil-għan li l-Gvern jisma' l-ħsibijiet tan-nies qabel jiġi mniedi d-dokument għall-konsultazzjoni pubblika. Dawk preżenti jistgħu jipparteċipaw fid-diskussjoni fuq temi bħal proċeduri aħjar fil-Qorti Tal-Familja, l-Aċċess u l-Manteniment, il-kura u l-kustodja, co-parenting u Parental Alienation, l-irwol tal-professjonisti mill-qasam soċjali u l-medjazzjoni. L-iskop ta' din il-laqgħa pubblika huwa li l-Gvern jisma' u jikkonsulta jixtar biex finalment jattwa favur l-aħjar interess tas-soċjetà fuq din ir-riforma li l-Gvern impenja ruħu li ssir wara wegħda elettorali. Daw kollha li jixtiequ jattendu u jipparteċipaw fid-diskussjoni għandhom iċemplu fuq 8000 2056 sabiex jirriservaw posthom għaliex il-postijiet huma limitati u wieħed jeħtieġ jirreġistra qabel biex jattendi.